Il-Gvern ħabbar li se jkun qed jagħti pensjoni ta' servizz lir-romol ta' ex-membri tal-korpi dixxiplinati ta' pajjiżna li jkunu ġew nieqsa qabel jalqu l-25 sena servizz jew fi żmien bejn l-eluq tas-servizz u l-età tal-pensjoni. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u mill-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon fejn tħabbar li dawn il-persuni li tilfu l-eżis tagħhom se jibdew jieħdu bejn 3 u 5 snin tal-pensjoni tas-servizz. Din il-miżura soċjali se tidħol fis-seħħ b'mod retroattiv mill-bidu għas-sena li għaddiet mindu il-Gvern ħabbar il-manifest elettorali tiegħu Malta flimkien. Permezz ta' dan il-mekkaniżmu ġdid se tibda tingħata pensjoni tas-servizz lill-armla jew armel skont is-snin ta' servizz li jkun serva l-uffiċjal li ġie nieqes. L-uffiċjali jridu jkunu ilhom mill-inqas 10 snin mal-korpi dixxiplinati. Il-Ministru Camilleri tenna li din il-wiegħda elettorali laburista se tibdel kompletament dak li kien qiegħed jiġri llum il-ġurnata fejn qraba ta' uffiċjali li jmutu qabel jalqu l-25 sena servizz inkella fil-perjodu bejn it-tmiem tas-servizz u l-età tal-irtirar ma kinux qed jibbenefikaw mill-ebda protezzjoni finanzjarja. L-unika eċċezzjoni kienet fil-każ ta' dawk l-uffiċjali li jkunu mietu brabta diretta mal-funzjoni tal-qadi ta' dmirijietom. Kif wedna fil-manifest, illum qegħdin nestendu dak id-dritt tal-pensjoni tas-servizz lill-armel jew lill-armla sa massimu ta' 5 snin fl-eventwalità jekk sfortunatament dak il-ħaddiem jew dik il-ħaddiema jitilfu ħajjithom jew qabel jalqu l-età tal-irtirar jew inkella waqt li jkunu għadhom fis-servizz. Min-naħa tiegħu il-Ministru Falzon tenna li qed nitkellmu fuq miżura soċjali li se tkun qed iżżid fuq dak li diġà hemm b'rikonoxximent ulterjuri għal ħidma importanti li ssir mill-korpi dixxiplinati u sostna li l-Gvern se jkompli jagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies dan biex ikun hemm ġustizzja soċjali ma' dawk l-aktar vulnerabbli filwaqt li nagħtu aktar enerġija pożittiva. Nirrikonoxxu bħalma għamilna diġà mal-pulizija anke morna oltre u anomaliji u inġustizji tal-passat għamilna tajjeb għalihom. Hawnhekk mhux qegħdin nagħmlu xi ħaġa li diġà hemm, hawnhekk qed immorru oltre. U kif qal tant tajjeb il-Ministru qabli qed nitkellmu ma' xi ħaġa illi tmur bżieda mal-pensjoni normali ta' 2/3 li wieħed jista' jkollu, pensjoni tas-sigurtà soċjali.